F'Lulju tal-2010 l-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku ħarġet avviż għal ħatra ta' Designate Consultant Surgeon, kariga li twassal għal ħatra ta' Consultant Surgeon fil-Ministeru tas-Saħħa. 6 xhur wara, f'Jannar 2011, tħabbar li Robert Kuxkiri kien ġie l-ewwel biex intgħażel għal din il-kariga. It-tabib Robert Kuxkiri huwa r-raġel tat-tifla tal-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina. 3 tobbies appellaw minn din id-deċiżjoni għaliex saħħu li tabib Kuxkiri ma kienx jikkwalifika għal din il-kariga. Sabiex tabib jikkwalifika għal din il-kariga, rid ikun ilu fuq reġistru speċjalizzat għal mill-anqas 2 snin, iżda raġel tat-tifla tal-Ministru Cristina kien ilu biss 3 xhur. Minkejja dan xorta waħda ntażel huwa, anke jekk hemm tobba lilhom fuq dar reġistru għal 20 sena sħaħ. Fil-fatt, f'Novembru li għadda l-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku ddeċidiet li tħassar ir-riżultat tal-proċess li bih intażel it-tabib Kuxkiri u ordnat biex jerġa' jsir proċess tal-għażla darba minn bord tal-għażla ġdid. Xahar wara iżda r-raġel tat-tifla tal-Ministru tal-Edukazzjoni ippreżenta mandat ta' inibizzjoni fil-qorti biex ma jkunx magħżul tabib ġdid minfloku. Il-qorti kellha tiddeċiedi dwar dan il-mandat mhux aktar minn xahar mill-ġurnata li fiha ġie ppreżentat, jiġifieri sa Jannar li għadda. Iżda f'Jannar il-mandat kien differit għal frar, waqt li fi frar reġa' kien differit għax-xahar id-dieħel. Fl-iktar żvilupp reċenti ftit tal-jimilu 3 tobba ippreżentaw protest fil-qorti fejn qed jisqu li l-mandat ta' inibizzjoni mressaq mir-raġel tat-tifla ta' Dolores Cristina skada u li d-dewmien qed jivvantaġġa biss lilu.